Grazzi il-Saguna, grazzi u koll li tamlu kuntat mal-Homeowners Association li huma l-sponsors ewlenin ta' dawn il-programmi illi jixxandru ta' kuljum. Miaj passoltu Simon Dabono. Thank you tal-Ajtuna, dal-boħra s-sena tajba. Lilek u anke natament lill-membri kollha tal-Homeowners Association. Program illi nittamaw anke ikun ta' interess ġenerali għalikom. Simon. Edin fit-tielet moġa tal-Covid, mutation ġdida, mhux qiegħda tagħmel din mutation. Hija iktar deboli, mhux daqshekk saħħi ta' mażażagħ. Imma żgħażagħ qegħdin joħduha xi hija infectious ħafna, ma tantx ikollhom sintomi, imma mbagħad meta daw jgħadduha li xjuħ qiegħda ħażina ħafna għalihom għax qiegħda. U it-trasmessibilità tagħha huwa il-vapor issa mhux il-bżieq, mhux meta titkellem toħroġ besqa u tiġi fidejk jew messejġ ipum u ħariġlek mill-għaraq bil-vapor. Allura hija importanti l-użu ngħidu kważi religjus tal-maskri. Għal dawk in-nies vulnerabbli li m'għandhomx biżejjed flus biex jixtru l-maskri, alright? Aħna qegħdin nagħtu maskri xejn lin-nies li għandhom bżonn kull ma tidu tagħmlu. Hemm numru kemm tabdu ċ-ċemplu fuqu 7-9-4-4-6-6-8-8 tal-homeowners u nibagħtulkom il-maskri b'xejn bil-posta. Għandna l-volontira li jħitu u jissorsjaw il-materjal għax qed nużaw ir-recycled metiġu li ħwejjex li m'għadhomx jużaw li huma kotin qoton, nużaw għax il-qoton huwa tajjeb għax il-korona għandu xaħam mhux xaħam jaqbad mal-qoton. Għanna 2-ply, 3-ply, 4-ply, għanna ta' tfal u koll, għanna l-volontiri għet iħutuwom, ġibna donation tal-Laxtu u mbagħad dawn impost naħsluwom bil-dizinfettant u namluwom ġo alkohol u mbagħad nimpostawhom. U biex nimpostawhom qed nonfqu bolol ta' 30 cents għax daqshekk tisfa biex timpostaw. Jiġifieri aħna m'għandna minn ħadd ħlief id-donations tas-segwa xra minn nixtieq jgħin. Jew jivvolontarja magħna biex iħid, jew inkella jibgħatilna naqra bolol. Karta tal-bolol ta' 30 cents ikuna maxa, tiġi 3 euros, impostawhom 159 Labour Drive nax-xahar u aħna tgħinuna biex ngħinu minnu fil-bżonn. Grazzi ħafna Simon ta' dik l-introduzzjoni dejjem nappellawkom sabiex tgħinu wkoll il-Homeowners Association f'dawn l-inizjattivi. Ħanieqfu hawnhekk issa u lura f'dan il-programm minn hawn ftit tal-ħin ieħor passoltu għandna diversi temi x'immissu f'dan il-programm. U sfortunatament kultant vera l-affarijiet nagħmluhom minn bl-addoċ, Simon, mingħajr ma naraw il-konsegwenzi illi jkun se jiġru. U appuntu ftit tal-ġimgħat ilu jidher illi kien hemm xi ħadd illi jorganizza tombla. Issa nafu n-nies tat-tombla li jkun hemm ċertu anzjani li huma vulnerabbli u jidher illi kien hemm il-problemi. Mela, palissa diversi pajjiżi fid-dinja huma total lockdown, ngħidulhom tier 5. Laqqas biss jista' jħorġu bil-liġi, u min joħroġ barra jiġi immultat u anki jiġi arrestat. Biex kunu tafu il-bieraħ hemm raħal Hubei jgħidlu li huwa l-provinċja ta' Wuhan li reġa' daħal fil-lockdown. Issa hawnhekk Charmain, il-professa Charmain tad-Dipartiment tas-Saħħa esprimit riservi li aħna naqblu magħhom. X'qed tgħidi? Li dik tombla jkunu sortu ta' xjuħ. U di kien hemm xi bravu, xogħdu xi eżem ismu, bravu ħafna ta', u daħħal 70 xieħ ġo kamra waħda u għamlulhom it-tombla. Issa, din it-tieri variant li ħarġet issa, propjem din hija raba variant, għax għandek il-Wuhan, għandek it-Taljana, għandek il-South African u issa għandek l-Ingliża li huma erba' differenti. Hija perikoluża għax hija airborne ħafna. Mela, aħna fi żmien l-antik meta kont immur skola jiena, konna noqogħdu biż-żewġ twieqi miftuħin u bil-bib u tirżaħ, konna literalment hekk bil-ġlek, bl-ingwanti u skarf. Għaliex?
Għax jekk inti tagħti l-arja ġol kamra, l-airborne ma jaħdimx. Ma jaħdimx. Għax l-airborne jaħdem, billi jkun hemm konċentrazzjoni kbira, mbagħad jekk hemm konċentrazzjoni żgħir qabel ma toħodix, imma konċentrazzjoni kbira toħodha. Dik hija l-mekkanika ta' kif taħdem. Issa, barra biex inti fit-tier 5 lockdown, meta inti tmur biex tixtri ħalib, bajt, ġobon, toast, tittibat SMS lil-post ċentrali u jtik permess biex mur tixtri. Issa di mhux qed ngħidlek nagħmlu għal-Malta, ma jien naħseb għandna bżonn nagħmluha għal daw il-gatherings. Alright? Jekk inti tmur torganizza xi ħaġa u m'għandekx fuq il-mobile il-permess tad-Departiment tas-Saħħa biex tagħmilha, jiena li għad tiġi arrestat. Għax daw qed tipoġġi inti daqbad inti u tmur taqbis minn din l-klif jiddispjaċini għalik għax mhux u nara kif ħanejni biex ma taqbis. Imma li inti taqbad li 70 xieħ u titfaħħhom li minn din distrit imbagħad nintervjeni jien hija. Mbagħad l-istat għandu obbligazzjoni li jżomm dal ħafna nies bravi jew ċwiċċ jew x'tajdilhom għax jekk qatt kien hemm ċuċ Malta huwa proprju dal-bniedem li ġo nofs pandemija tieħu 70 xieħ ġo x'ismu u taf x'kienet il-ġustifikazzjoni tiegħu? Mhux qed imorru paċe fil jiżablu, għax allura x'ħadd qed jagħmel xi ħaġa ħażina. U dawk huma żgħażagħ għandhom ċertu saħħa u għandhom l-alkohol ġo ġisimhom. Alright? Immur liħu l-iktar nies vulnerabbli u nagħmel l-istess ħaġa u dimgħan u da għandu jkun rejat kriminali għax issa ħejja qed tendenġera n-nies. Inti taf li ma tistax issir għax u tmur tagħmilha. U minn kien f'pożizzjoni ta' awtorità, iġi da votawlu n-nies u da tela b'mandat, iżda mhux kwalinkwe ċikkubriku jew ċuċ Malti, mela aħna x'qed nirrakkomandaw. Jekk ħadd mur tagħmlu daw il-gatherings dal-parties, qed ikollok permess li tkun fuq il-mobile. Biex meta jiġi l-pulizija jew spettur tas-saħħa jgħidlek ħa naralek il-mobile jorjuli l-permess. U jekk m'għandekx tiġi arrestat. Għax qed tpoġġi fil-periklu il-ħadd ieħor. Tombra qed ikollha permess sajn. Iva, imma issa aħna qed immorru step ieħor. Titlob il-permess u jibatulek fuq il-mobile. U jekk ma jistax jurija, għaliex għax dik tfisser li mingħand minn ħadd titloba, ħadd iċ-ċans jgħidlek le. Għax jekk inti tgħidli ħandaħħal 7 xhur ġo kamra bit-twieqi magħluqin, ngħidlek le. Nuqqas ta' rispett lejn persuna bħal din, pereżempju, illi hija infermiera u tirrappreżenta ċertament lill-frontliners kollha li kienet l-ewwel persuna illi ħadet il-vaċċin. Ġo, aħna għandna il-programm tal-awards tal-Maltese Urban Heroes u aħna nixtiequ mhux nirkonoxxu xi nurse partikolari u xi tadej partikolari, aħna nixtiequ nirkonoxxu il-frontliners kollha u nixtiequ nażlu xi ħadd li huwa rappreżentattiv tagħhom u jirċevi l-award fis-suma għax daw qed ipoġġu ħajthom kull jum fil-periklu. Jekk kienu int għanna 0.0001% ċans li nintaqgħu mal-virus tal-COVID, da 100% ċans għandhom 100% x'daw mal-morda tal-COVID qed ikunu. Alright? Mela x'qegħdin jgħidu? Qegħdin isma' hemm il-vaċċin, ħuduha. Issa tuħux tal-Pfizer, tuħux tal-AstraZeneca, tuħux tal-ma nafx ta' minn tiegħu, ma ħuduha. Għax di ħadd tagħmel xi ħaġa. U da xi ħaġa hija li nġibu l-herd immunity li kien hemm 60-70% tal-Maltin li huma resistenti għalija biex ma tasalx għal tminu vulnerabli. U inti tminu vulnerabli qatt ma tkun taf, Alzheimer's, bit-sokkor, minn għandu problemi respiratorju, minn għandu ċertu età, minn huwa overweight. Overweight. U jekk jibqgħu anke sejrin f'dawna il-każijiet dejjem jolew jidher li l-Ministru Fern indika li jista' jkun hemm miżuri ġodda. X'taħseb li jista' jkun wara? Aħna qegħdin 15 il ġurnata wara l-Ingilterra. U jien kont għaddejx imkien mal-baħar u rajt daw il-lozzijiet ikbar li jieħdu divers u waqaftem u kienet jitkellmu bl-Ingliż tinduna mal-aċċent. Jiġifieri fil-Christmas daw irnexxilhom jiġu Malta kien hemm xi 30 minnhom. Iġi kienaw turisti Ingliżi Malta f'dak il-perjodu, f'perjodu fejjem it-tielet raba jew l-ħames variant. Issa, il-COVID qed iweġġa diversi interessi, qed iweġġa l-interessi tax-xjuħ, l-interessi ta' minn għandu t-sokkor, l-interessi tal-frontliners, l-interessi ta' għana għaxetier stringina, imma hemm ukoll il-business.
Ekonomija hija politika, ekonomija hija reġjoni, ma ekonomija huwa business ukoll. Ta ma jistax ikun. Il-ħin kollu lockdown, wara lockdown, wara lockdown, għax hemm xi erba' ċwieċ mhux qed jirrispettaw ir-regoli u din għatawa volontarja jiġi dikjarat stat ta' emerġenza ta' saħħa pubblika. U dak li għajt fern u x'armejn ikollu effett legali u l-pulizija jimxu fuqha. Mhijiex aċċettabbli aħna sakkarna xjuħ ġo kamra ġoddar ta' xjuħ għal 10 xhur ma jistgħux anke ħabsi, ħabsi tuħsiha imur jippassiġġa fil-quarter. Ix-xjuħ ma jistgħux jagħmlu għadi. U mbagħad ikonomi, u l-Ministru qed jitkellem ċar. Alright, Ingilterra tier 5 qegħdin, lockdown. Ma tistax laqqas tmont il-grocery jekk m'għandekx permess. U jekk ma jgħodux attenti Malta, ħanerġgħu niġu bħalhom u daqqa wara daqqa għall-biznis tagħna. Jiġifieri kulħadd obbligat ikun responsabbli fiha di biex aħna noħorġu minnha u di tgħaddi ta'. Imma iktar ma nkunu responsabbli, iktar tgħaddi malajr. U l-awtorità gvern jieħdu l-pariri biss mill-awtorità mediċi. M'għandux ikun hemm ebda interess li jeqleb, ma jgħidu kien hemm ebda awtorità, jeqleb dak li l-esperti mediċi jgħidu lek biex tagħmel. Tal-biznis naraw kif nirranġaw u minn bad kulħadd irid jobdi biex aħna l-biss fl-aħħar nerġgħu niftħu għax aħna. Wis qed ibati l-biznis, rajt, imma mhux il-biznis jinsisti biex jiftaħ. Ħan neħelsu mill-Covid, mbagħad niftħu. Kwistjoni tal-iskejjel li faqgħet f'dawn l-aħħar jiem. Jiena hawnhekk ma naqbilx. Rajt l-ewwel net dis-sena ma tantx kienet tajba l-iskejjel. Ħafna nies ma tendowx, ma nafx ħadd irkupra issa, rajt, u meta għandek dan il-variant tal-Covid li huwa infettiv ħafna imma ma jmarraċ it-tfal daqshekk, kull ma tfisser hija li dak ħajkun carrier għax di bin-nifs issa qed. Allora x'għandna qed nagħmel indaħħal 20 tifel ġo klassi waħda. Mhux aħjar jibqgħu għad-dar, jiena jidhirli li għandhom jikkonċentraw fuq di tal-computer tal-online biex jagħmluh aħjar bi jkollok iktar bandwidth, ikollok computer aħjar ikun iktar viżiv aħjar. U nittrejnjaw it-teachers jekk hemm bżonn nużaw minn hawn kapaċi jkun teachers uħud minnhom daw affarijiet sempliċi ta' tfal żgħar qed naraw fil-ritratt hawnhekk. U nagħmlu l-online, jagħmlu l-homework online. Right? Il-problema tal-online hija li l-ġenituri tagħhom qabli m'għandhomx ma min jista' jħallu tfal. U n-nanna ma tistax qed tibża tħallihom magħhom għax daw marru skola, daw esponu ruhom. Imma jekk daw ma noħduhom skola, ma forsi tista' tħallihom ma' nanna x'i għaddih 15-il ġurnana u m'għandekx sintomi. Grazzi Simon, ħaniqfu hawnhekk dina l-ewwel parti tal-programm tagħna, reklami mbagħad jidher li ttieħdet kienet revokata wkoll dwar il-kwistjoni tal-professjoni tal-inġiniera. X'ġar eżatt Simon fil-qorti? Mela ħan niddikjaraw l-interess tagħna, l-interess tagħna tal-homeowners di tal-inġiniera x'inhi. Inġinier huwa dak il-bniedem, structural engineer, li jikkalkolalek il-konkos, il-ħadid, kemm ħadid, kif qed ikun marbut, kemm jista' jkun spent wheel, iżrar, jekk tistax użax qawwita fuq jew granit jew żonqor, il-blat kemm tista' tabih għax issa m'għandniex sulara tnejn, issa qegħdin 5, 6, 8. Il-blat kif jirreġixxi mal-ħajmek hemm ħafna affarijiet tekniċi li jinvolvu studji kbar u ħafna matematika. Jinsa fejna fien engineer minimum, maths, pure maths, applied maths, u mbagħad hemm xi mezzijiet oħrajn. Issa mela engineer ikun engineer, u engineer dawk li joħorġu bil-università. U structural engineer. Għaliex, għax issa daw ħan namluhom STO, Site Technical Officer. Issa farfruha il-periti, irridu jgħodu jpinġu biss. Right? Id-developer farfar. U kulħadd farfar fuq l-STO. Is-Site Technical Officer, dak li ħajkun fuq is-sit. Mela is-Site Technical Officer li ħajkun fuq is-sit, qed ikun bravu daqs il-perit. Right? Issa, il-Chamber tal-Periti, l-Assoċjazzjoni tal-Enġiniera Professjonali, ma kinux kontenti x'qed jagħmel l-Engineering Board. Right? Da kien hemm chairman ma kienx qed jikkonsulta mal-Enġiniera ta' vera, qegħdin jafġu u daw qegħdin jgħidu bħal ma aħna qegħdin nindunaw li jridu jbaxxu l-livell tal-Enġiniera. Ma jibqax iktar l-Enġinier tal-Università issu l-Università tal-Emcast. U l-Emcast mbagħad kollox jgħaddi. To the extent li dak il-kors tal-engineer li għandhom laqas degree, kors u mar għatta parsi degree, għetnaj li kien mux degree. Għax jena rajtu dak il-syllabus.
muwiex equivalent għall-engineering degree ta' barra minn Malta. Mela tajjeb, aħna tħanna fliju. All right? U l-engineera li ħajħoġu mill-MCAST mhumiex daqs engineera li mhux tħallna ġolliju jagħmlu aħna. U fejn huma liju. All right? Issa, mhux hekk biss. Il-liġi hija ċara, qidtu kien hemm konsultazzjoni, daċ-ċejma qegħdin jgħidu l-Union l-Assoċjetaġi, qed jaffeċċ waħdu u qed jeskludihom, mela hemm xi ħaġa ħażina. Da qed jagħmel xi ħaġa li jekk jikkonsulta magħhom da ħajġezzjonaw. U jien namadex xejn li għaddi fil-kors tal-enġiniera li l-assoċjazzjoni tal-enġiniera qed joġġezzjonaw għalha mela għamilt minn ħajġibuh. Mingħand il-kappillan jew mingħand il-kennis, mhux mal-enġiniera trid tiftihem li da huwa level ta' enġiniera. U din hija kbira issa, dan l-imħallef li qabel kien attiv fil-politika, attiv ħafna sowa, u issa sar imħallef hawnhekk għandi riserva. Rajt imma dment li mxu tajjeb bħalam film ma bdew. Jien hemm bżonn li xi ħadd jispjega ħieli did-deċiżjoni. Mela da marru prima faċċa u dim l-ħallef spjegawlu għal isma' ħa waqaf. Għax vera mhux qed titkonsultaw. Kienu preżenti dawk in-nies quddiemu li mhux qed jiġu konsultati. U mbagħad iddeċida inneħħi l-mandat ta' inibizzjoni. Ġi jekk inti twaqqaf fi xatt milli għamel xi ħaġa, u mbagħad tneħħi l-mandat ta' inibizzjoni. Da tfisser li dik xi ħaġa ħażina li waqaftu milli għamel, issa jista' jkompli jagħmilha u ħażina tibqa' skont daw l-enġiniera u aħna qed naqblu magħhom. Mela għaliex saret? Għax kien hemm interess tal-Lankas. Tajja allura x'nitmejjel mill-Lankas tiegħi? Jien interessanti l-enġinier li qed jikkalkula l-ħadit il-konkos u l-blat ikun professjonal biex mhux jaqa' fuq jqotolni. Jew joħodu li joħod lid-dar, isma' mietu n-nista. Insejni għal Mirjam Paċ. Dawk żballi tekniċi kienu ta'. Mela x'inhu? Għalhekk din hija rridu nkunu nafu, issa jien ċuċ Malti m'iniex avukat avvanzat u ma nafx x'inhu daw, jispjegawna naqra. X'inhu u special u particular u injunction proceedings u observations which touched on the merits of the claim were to min ma stax nifhem. Dik kien hemm xi ħaġa ħażina. U daw qalu isma' dit ittieqaf sakemm nissortjawha. Tieqaf, mhux hekk tieqaf. Sakemm tiġi sortjata. Din mhix qed toġobna xejn imma aħna ma nefhmux biżdejjed biex nifulex. Imma jekk hemm xi ħaġa legali li xi ħaġa ħażina li twaffqet issa sabu minn fejn jgħaddu, dik hemm bżonn nagħlqha dik il-loophole. Rajt għax ħaġa ħażina tibqa' xi ħaġa ħażina u di ħajjet in-nies hemm fin-nofs. Jidher illi l-kwistjoni tal-pipeline bejn Malta u Salija hemm sa tibqa' għaddejja wkoll. Kien hemm xi żviluppi, Simon? Aħna kellna meeting mal-gvern fil-kapaċità tiegħi taħt għaqad oħra. U konna dnihom sul-gvern insoħ LPG u MPG, il-gas normali, jekk tidu flus mill-Ewropa, l-Ewropa tifinanzja biss teknoloġija ġdida. U teknoloġija ġdida huwa l-hydrogen. Jekk joġbok sul-gvern, iffoka fuq il-hydrogen. Għax jekk tagħmel riċerka, pipeline, infrastruttura, manifattura ta' affarijiet li għandu x'aqsam mal-hydrogen, ħajkun hemm il-fondi tal-ju u kien hemm kejk kbir xi 3 triljun. 3,000 biljun. Ta' flus, da marru applukaw għal di xi 400 miljun u qalulhom le. Imma aħna wessejnihom li ħajajdulhom le. Iġi dak il-bniedem li qed jieħdu l-pariri minn għandu gvern jekk jogħġbok ketċuh għax mhuwiex kapaċi. Rajt biex ċuċ Malti bħali kien seta' jifhem li ju ħadd tiffinanzja biss bil-flus tal-poplu tal-Ewropa proġetti teknoloġija ġdida, inut li tagħmel proġetti bit-teknoloġija antika. Aħna qegħdin nipproponu dak il-pipeline b'teknoloġija qadima. Użgu, pipeline normali. Li huwa tajt li qed ikun pipeline li jista' jieħu l-hydrogen. Tista' tagħmel il-gas ġo fih, imma rid jieħu l-hydrogen biex hekk aħna bejnietna x'qed jiġri. Da hydrogen huwa renewable. Jiġifieri inti tagħmel solar panels. Solar panels jagħmlu dawl, inti titfa' dawl ġol ilma, l-ilma huwa H2O, hydrogen u oxygen. Mela meta għandek fin-negative joħroġlok il-hydrogen u fil-positive joħroġ l-oxygen u inti jkollok ossiġenu u jkollok hydrogen. U l-hydrogen tista' tużah bħala fuel. Issa ix-xemx tal-Ewropa mhuwiex biżejjed, imma Libja dak deżert. U Libja hu 200 mil il-bord biss minn Malta.
Mela jekk isir impjanti kbar tal-produzzjoni ta' hydrogen, dak jista' jiġi trasmess minn ġo Malta. Trasmess biġo l-Europa ikun green, il-carbon footprint tiegħu huwa zero. Għax ma toħroġ dukħan waħda minna u l-hydrogen meta taħarqu jerġa' jxir ilma. H2O isir H2O, jiġri hydrogen oxygen isiru ilma. Zero pollution, hemm ċertu teknoloġija. U kien hemm artiklu interessanti tal-Ministru tal-Finanzi, jidher li daħal ġo fiha qalbek hemm ġi appuntat issa klajd nsejx kuljomu. U qed jifoka u tgħid isma' il-workforce Malti hemm bżonn nerġa' naraw kif ħadam. U din hija morru għal green renewables għax tal-batteries mhix sostenibbli, il-battery slave labor, child labor, cobalt, lithium li huma rare earth meta tiżmemx ħafna minnhom u mbagħad ara x'ħatam il-battery kull ma jservik se ntejt lita mbagħad tarmiħta. Alright? Nofs il-valur tal-korozza huwa l-battery. Il-hydrogen tmur ġo petrol station, ma flok tagħti il-petrol tagħti l-hydrogen. U dukħan zero. Plus ir-riċerkaturi konna frejna gvern kienu lesti b'xej fondi mill-Europa. Ibidlu il-flotta tal-basis kollha u l-heavy goods vehicles, it-trakkijiet. B'xejn. Għax dawk l-iktar li daħnu mhux il-karozzi privati, għax dawk magni kbar u inefficient, fimni. Jiġifieri da hemm bżonn jaħseb meta x'għad jiġi l-usul gvern għaradi jagħtu każhom. Jekk hemm bżonn jibgħatu minn kelmu ngħidu isma' jiena fimtek smajtek. Imma hemm dak l-espert mur tkellama miegħu. Ħa nara fehm hekk xu wkoll. Fint mhux għax da minn tixtaq ċirku jibgħatu ktar għax dit basira kienet. U ġara dak għadnilhom jekk ħadd applikaw għal xi ħaġa li mhix mill tal-hydrogen, ħa jgħidulkom no, le u hekk ġara. Is-sitwazzjoni tal-COVID fuq in-negozji, kif jaf kulħadd in-negozji li ntlaqtu ħafna. Hemm xi sussidju ieħor? Iva, hemm sussidju ieħor u darba di tagħmel iktar sens li qed jgħid il-gvern jiġifieri fl-aħħar ta' Janar ħadd iġi fis-seħħ. Jgħidlek tinni naqra l-kotba għamilli statement aw tal-kotba tiegħek. Urini li naqaslek il-dħul tiegħek u d-dħul tiegħek naqas għax minħabba il-COVID. Għax ir-realtà kienet li aħna stajna konnet nagħtu flus lil min ma kienx qed ibagħti. Għax dak kienet blanket. Aħna nagħtu flus għal min għandu bżonn. Importanti li n-nies ikollhom bej 600 u 800 euro biex jgħixu, irid jgħod attenti gvern li m'hemmx xi gaps ta' nies li m'għandhomx dik is 600 euro 800 euro biex jgħixu għax dik eżistenza. Right? U l-businesses li qed hemm certu businesses li qed ibagħtu iktar mill-oħrajn. Il-Kamra tal-Periti, Simon, għandna ritratt tal-President. Dan huwa il-President il-ġdid li qabel kien viċi-President, Pizzuto, kitab artiklu twil interessanti, ovvjament m'għandna xi ħin kollu biex indurru, ma qiegħda fuq il-gazzetti tista' ssibuha, ħarġet fl-erba' ta' Jannar, fejn jgħid li nuqqas ta' planning huwa l-kawża tal-ħafna żbalji li għamlet Malta fl-iżvilupp tagħha. Ġibna l-Malta kera, alright, u il-Kamra tal-Periti edha timmira għandha goal biex tirreversja l-iżbalji li saru. Basically, inġubu Malta iżbaħ. Tiġi iktar bis-sens, ikonna iktar pjazzett, il-faċċat ikunu iktar sbieħ. U ovvjament huwa proċess kumpless, huwa proċess naqra expensive, alright? Imma l-ewwel ħaġa li hemm bżonn issir li nifqu nagħmlu dawn it-tipi ta' żballi. Il-planning authority, il-kelma hija planning authority, ma tixkun bravu wis, l-ewwel biċċa hija planning. U l-ewwel biċċa awtorità aħna ma nebdu dubju li awtorità għax jekk ikollok nofs ċentimetru nieqas li kollox illegali hawn. Mela dik awtorità. Imma planning hija nofs il-kelma, mela jien fl-opinjoni tiegħi taċċuċ Malti li jien la għandek nofs planning u nofs authority, nofs ix-xogħol tal-planning authority għandu jkun planning. U noħorġu bis-sens, mhux immorru daw il-developers. Immorru jikklamma ċermen, issu ma jistħix minn wiċċhom daw, jitkellmu mingħajr segretarji, ma nafux qed jgħidu. Rajt ma nafx hemm xi envelopes, kannella għaddejjin hemmhekk, u mbagħad joħroġ u joħroġ policy. Ex affarijiet huma daw? Da tagħmel laqgħat normali, tagħmel konsultazzjoni fuq ħadd jista' jiġi, issiru l-minuti, jiġu dibattuti l-proposti tan-nies mhux hekk isir bis-serjetà u hawn iżvalid. Fosthom huma l-Kamra tal-Periti li għandhom dokument ta' x'għandu jsirux.
Grazie Simon, saniq fuq hemmhekk il-għaliex il-ħin tagħna.